It-tibdil fil-klima, is-saltna ta' dritt, il-gwerra fl-Ukrajna u l-bżonn li kull pajjiż ikun imħejji għal teddid serju globali fil-qasam tas-saħħa kienu temi ewlenin li ġew diskussi waqt il-laqat tal-kapijiet tal-gvernijiet tal-Commonwealth fir-Rwanda. Waqt dawn il-laqat, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ippropona li tkun esplorata l-possibilità li f'laqat futuri tal-Commonwealth ikun hemm dejjem fuq l-aġenda it-tema ta' teddid globali fil-qasam tas-saħħa. Il-Commonwealth f'dawn is-sentej ikun qed jesplora kif jista' jkollu mekkaniżmu biex fl-laqat ta' ċogin futuri titla' dejjem fuq l-aġenda it-tema ta' global health threats palma huma ir-resistenza għall-antibiotiċi palma hija l-problemi ta' saħħa mentali li qed tolqot il-pajjiżi kollha tad-dinja. Kemm waqt il-laqgħa tal-kapijiet tal-gvernijiet u anke fl-istqarrija finali, Malta ġiet rikonoxxuta għas-solidarjetà li uriet ma' diversi pajjiżi tul il-pandemija. Ringrazzjaw il-Malta flimkien ma' pajjiżi oħrajn fil-Commonwealth li fil-żmien tal-bżonn konna strumentali biex konna donaturi ta' numru ta' vaċċin tal-COVID il-pajjiżi oħra madwar id-dinja. Fil-fatt Malta tat 700,000 dożi tal-vaċċin il-pajjiżi oħra tal-Commonwealth. Tul il-laqat fi Rwanda, Chris Fearn indirizza wkoll lil Commonwealth Business Forum fejn tkellem dwar dak li d-dinja talmet waqt il-pandemija. U ċenna fuq l-importanza li l-istati kollha madwar id-dinja ikollhom aċċess ekwa għal mediċini u dwar l-importanza ta' kooperazzjoni bejn il-pajjiżi żgħar biex jinelbu sfidi relatati maċ-ċokon tal-pajjiżi. Intant fil-jumejn tal-qatt ta' ċogim kien hemm ftehim bejn l-54 pajjiż tal-Commonwealth li jingħaqdu żewġ pajjiżi oħra bħala membri, it-Togo u l-Gabon. Patricia Scotland ġiet ikkonfermata bħala Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth għas-sentejn li ġejjin.